Din hija aktar karba l-għajnuna milli xi aħbar tal-ġimgħa. Għat-tielet darba konsekuttiva. Is-swatar. Erġajna bla dawl u x'aktar x'dan jista' jkun it-tielet lejl illi ma nerġgħux norqdu għaliex kull darba li jinqata' d-dawl l-alarm ta' waħda mill-fabbriki taħdejna tibda ddoqq u ma taqafx. Din hija email One News irċieva l-ħadd qrib nofsinhar hekk kif is-saga tal-qtuħ tad-dawl issuktat. Fi stqarrija tard is-sibt filgħaxija Lena Malta qalet li sewwet wieħed miż-żewġ cables bit-tieni cable il-korporazzjoni ma tagħti l-ebda indikazzjoni ta' meta dan ser ikun lest. Il-qtuħ tad-dawl fil-ġimgħat sħan tas-sajf sar rutina u dan qed jaffettwa lil kulħadd. Bħalma tistqar din is-sinjura li għandha ħanut tax-xahar u s-sibt fl-eqqel tax-xogħol marri lad-dawl. Iwa, xaħna kienna l-klajins bukjati, ovvjament. U bla dawl ma nistawx niblow jawlom xarhom. U aħna s-sibt l-iktar li kunu biżi ninġabru bis-sibt speċi, jo. Hija qalet li tas-sibt li għadda ma kienx l-ewwel darba li mar id-dawl. Kemm il-darba jinqata' hawnhekk. U dejjem is-sibt. L-iktar ġurnata biżi. Qed titilfu ħafna flus nimmaġina. Ovvjament, u. Apparti li aħna l-ħaddiema xorta jdu nħallsuhom alla volja nkunu qegħdin hawnhekk u bla dawl. Il-ment ieħor li rċieva One News huwa ta' pazjent li minħabba l-qtuħ tad-dawl spiċċa waqqaf ħestrem it-terapija illi kienet jagħmel. Jiena pazjent nagħmel it-terapija tad-dialysis id-dar. Sewwa? Issa għax barda lejlet ħa nagħmelha matul il-ġurnata issa barbinar. F'nofs it-terapija waqqaf ili. Huwa qal li dan il-qtuħ tad-dawl ħesrem jista' jkun ta' detriment kbir għal saħħtu. Jistgħu jiġru ħafna affarijiet bħal pereżempju tintelab l-ilma ġewwa u jkollok pulmonary edema. Jiġifieri jidħollok l-ilma fil-pulmun li tista' tkun life threatening. U qal li din kienet il-ħames darba li mar id-dawl fi ftit jiem. F'dal-aħħar jumejn mar il-ħames darba sa. U terapi biex tkun taf għandi minn 7 sa 8 sigħat jien ta' ġifieri kuljum.